Fil-każ ta' min jipprattika l-isport, tkun qed timpattak għax qed tiġi mċaħħad minn dak li mill-passatemp li l-iktar tħobb f'ħajtek. Kienu ħafna l-isportivi li kienu urtati ferm b'dawn il-kummenti tal-Prim Ministru li rrelega l-isport għal sempliċi passatemp biex jipprova jiġġustifika għalfejn żamm l-isport wieqaf minkejja li fetaħ l-iskejjel. Issa s-Segretarju parlamentari dwar l-isport mistoqsi propju dwar dan id-diskors li uża qabela għalinna li hemm differenza bejn il-kliem u l-fatti. Mill-passatemp li l-iktar tħobb f'ħajtek. L-isport hobby. Bonġu. L-isport hobby, Ministru. Ara, naħseb illi jekk wieħed ikollu jitkellem dwar l-isport tal-pajjiż, hemm differenza ċara ħafna bejn paroli u bejn il-fatti. Il-mod li bih is-Segretarju parlamentari wieġeb għal mistoqsijiet tagħna ma tal-ebda serħan il-moħħ jew konsolazzjoni lill-isportivi li sal-lum għadhom bla tweġiba dwar meta se jerġgħu jkunu jistgħu jipprattikaw l-isport tagħhom. Dan minkejja li, ironikament, fl-aħħar sigħat ħarġu dati ta' attivitajiet li se jattiraw il-masses tan-nies f'pajjiżna aktar tard din is-sena.